Illum miegħi fl-istudio għandi persuna li ħafna minnkom tafu, huwa persuna mitħla fil-qasam tax-xandir, huwa producer, direttur, attur l-lista twila ħafna u għamel ħafna xogħol li aħna l-kol ħabbejna bħal jinnaf l-Arusa fost l-oħrajn u tant produzzjonijiet interessanti. U miegħi għandi lil Steve Dalli. Però Steve illum mhuwiex qiegħed hawnhekk biex nitkellmu miegħu dwar il-xogħol tiegħu, imma dwar suġġett li għajjem kuxjenza dwar u nammira ħafna l-dan dwar it-Tourette syndrome. Jiena għat insegwi ħafna anka mill-lat internazzjonali kemm hawn nies li jisofru minna u Malta, però ftit wisq għandna informazzjoni u xtaqt li nidħol naqra iktar fiha. L-għanet Steve, grazzi li ġejt. U jiena kombinazzjoni speċi ta' sibtek għaliex jiena possibbli Malta ma' xi grupp li għajjem kuxjenza fuq it-Tourette u kont inti stess u ta' tkellem, għaskonna fl-ħan kellem lilek. Grazzi ħafna. Grazzi, ġejt minn qalbi. Għal dawk li tisegwuna illum, x'inhi Tourette syndrome? Tourette syndrome hija kondizzjoni neuroloġika li ġilek tittikja b'mod vokali u fiżikali għal iktar minn sena. Jekk inti dum iktar minn sena mbagħad ġifieri għandek it-Tourette syndrome. U xi triggerja dawn minn fejn ikunu ġejjin dawn l-isfidi neuroloġiċi? Huma hija neuroloġika ġifieri ikun hemm nuqqas ta' magnesium jgħidu wkoll imma inti ma tħossix ġejja, tħossha ġejja ma tkunx twaqqafha, ġifieri isek ħatatas u jekk iżomma dak il-ħin imbagħad ta' xekli ta' wara, ġifieri inti mbagħad skont ovvjament hemm il-gradi kemm inti minn mild jew iktar. U tittikkja, ġifieri hija kondizzjoni ma tistax waqqafha, m'hemmx trattament s'issa għaliha. U kif qed inti unfortunately għal Malta m'hawnx awareness ħafna dwar. Infatti jiena ġej diagnosed ta' 25. Sa qabel dak iż-żmien ġifieri kont nittikkja u sħabi. Kont ħan nistaqsik inti kif irrealizzajt li għandek? Le, jiena meta kont żgħir, ovvjament dak iż-żmien ommu missier eżatt ma kinux jafu eżatt x'għandi. U da, jien naf kont ikun jien naf anke nara television jew nibda nittikja u jibdew li mbagħad tkun għal xi punishment l-iskola forsi. L-iskola kien hemm teacher partikolari kienet anke torbotni fil-primarja. Għax tiċċaqlaq torb. Għax kien jidru bil-molol u dana. Ma dejjem għamilt il-grupp raħbib tiegħi u hekk u meta kien jistaqsuni x'għandi, nkun idhom ma nafx u anke jien kont niddejq li ma nafx. Mbagħad għadda żmien, kont itqgħod mal-mara, l-kunjata minn dejjem tħobb tfittex u dan, u kienet tfittxet u kienet sabet xi ftit kundizzjonijiet li jistgħu jkunu minnhom, waħda minnhom kienet Tourette syndrome. U qalt li iċċekk jekk għandekx Tourette syndrome, u kont mort imbagħad għand neurologist, kont mort ma' missieri, niftakar ommi, u fil-fatt mill-ewwel għamilt 5 minuti qal li inti Tourette għandek. U minn hemmhekk ħadd ir-roħ għax għall-inqas naf x'għandi. U minn hemmhekk bdejt nitkellem fuq imbagħad. Għax imbagħad meta għamilt fil-fatt page fuq Facebook u anke kont għamel ġieli xi talks ukoll fuqha. Ma xina nemmel li m'għandekx taqta' f'qalbek, għandek x'għandek fil-verità. U minn hemmhekk jibatuli ħafna parents ma għax kun jafu x'ħajqbdu jagħmlu. Ġifieri hawn problema kbira ta' awareness għad fuqha. Inti issa li għandek din il-paġna u ilek titkellem dwarha u nirringrazzjak għax mhux faċli li tagħmilha, imma nirringrazzjak għax ara kemm qedtejn persuni. Kemm taħseb li hawn Malta, mhux ġej bil-qasam mediku, ma mill-esperjenza tiegħek taħseb li hawn ftit ħafna? Fil-fatt jisu 4 minn kull 100 u ħafna minnhom boys. Dik hija l-istatistika sewwa, ġifieri mad-dinja kollha ġifieri. Tapplika hawn Malta wkoll għax. Mad-dinja kollha u usually dik hija l-istatistika, ġifieri iktar ikunu tfal, ġifieri 3 minn 4 jkunu boys. Interessanti din. Issem gradi differenti kif qedlek, ġifieri jiena eżempju bħalissa mhux qed nittikkja mhux qed jaraw nittikkja n-nies għaliex jiena qed inżomma. Ġifieri issa wara jiena xorta qed impatti tal dan il-ħin li ma ttikkjajtx. X'jiġifieri tkun Ġifieri jien personali il-mument li naħseb fiha biex ma nittikkjax, bħalissa mhux nittikkja, imma bħal meta tagħtas kif qedlek l-ewwel, jekk dik iż-żomma wara xorta tispiċċa tagħtas xi tnej, l-istess jiena, jekk jiena f'minuta nagħmel 20 tikk u kien minuta ma m'għamilx tiks, il-minuta ta' wara nagħmel 40 tikk. Issa interessanti inti għatli li hemm varjetà, ġifieri dana jisu spettru sħiħ, mhux kull min għandu Tourette's għandu l-istess tip ta' Tourette's.
biex nispjegaw lin-nies, jien ġieli rajt fuq TikTok imma jkun hemm sitwazzjonijiet serji ħafna. X'tip ta' Tourette's? Inti għandek Tourette's bħal mandijin, ġifieri nagħmel dak it-tip ta' ħsejjesek u forsi nċaqla itik attak ġieli, ġifieri fil tarani, tara nittikki nċaqla b'mod mhux normali, fim? Dik hija t-Tourette's li għandi jiena. Issa dik hemm min għandu ftit, hemm min għandu f'nofsu hemm min għandu ħafna, ġifieri miskin ikun vera gravi. Għax hemm min jiena ġilina li pereżempju jitkellmu b'mod oxxen. Eżatt, b'mod vulgari, mhux għax iridu. Eżatt, mbagħad hemm eżempju jien għandi ftit minnha wkoll, li eżempju jew ngħajjad xi isem, jew imma mbagħad hemm min sfortunatament jgħid anke kliem baxx, ġifieri mhux għax hija kondizzjoni. Fil-fatt qed insegwi waħda fuq TikTok li kienet pereżempju f'ajruport u bdiet tgħid il-kelma bomb. Fimt? Dik tiġi f'moħħok, nista' nifhem x'għed. U ġew madwar l-pulizija, mbagħad kien hemm il-ġenituri qed jispjegaw l-isma' din għandha Tourette's syndrome kemm importanti li nkunu nafu li wieħed ikun konxju. Għax għaranti kemm batejt, kienu jorbtuk meta kont żgħira għax sofferenza meta inti ma milċejn ħażin għax hija l-kundizzjoni. Mhux hekk u anke kien hemm jaħass anke bħala meta tkun taf x'għandek tista' mbagħad anke inti tispjega lil sħabek. Kien hemm żmien li anke kienu tawni b'ċertu pinnoli minn biex jikkalmawni meta dawn il-pinnoli kellhom effetti differenti u kienu tawni konġejt violenti bihom. Meta ma kellix bżonnhom, għax kienu qegħdin jgħinu l-Tourette's syndrome, ma dan għax m'hawnx awareness. Ħafna mill-GPs unfortunately ma jafux biha. It's very issa tgħaddi bħal oħrajn mhux ma jindunawx li hija Tourette's, jaħsbu nervi biex niftehmu. U m'hawnx kura li issa. Issa m'hawnx kura eżatt. Importanti met inti tara li t-tfal tiegħek, issa jiena kemm m'iniex tabib, ġifieri li naf żgur meta inti tara li t-tfal tiegħek għamlu iktar minn sena li qed tarhom jittikjaw u anke ħsejjes bħalhom, mur għand neurologist. Mur għand neurologist, ġifieri li joħsib in-nervituri, xi minn-nervous system ġejja biex jigwidhom. Imma hemm kura jew le? Hemm xi tip ta' kura? Hemm xi tip ta' kalmanti, imma mhux kura li inti ħassolvi l-kondizzjoni sa issa qatt m'hemmx. U inti issa minn mindu bdejt titkellem. Kemm każ iltqajt miegħu s'issa? Mhux ħafna, ma iċemplu li ġifieri regolarment, ġifieri ma noqgħodx noħdhom. Ma kien hemm min anke ġifieri mbagħad imbuttajtu fid-drama, eżempju kien hemm xi ħadd partikolari. Xi nemmel fil-possibilità tal-ħaġa wkoll, jiena li jenitni biex insolvi challenges kull oħra tal-ħajja, għax inqum filgħodu. U ngħid għandi challenge għandi Tourette's u di qed insolvija jiena x'jiena kelli l-ħbieb xorta, iżżewwiġt, għandi tfal, għandi kumpanija, naħdem fil-medja, nidher fuq television. Ma nemmix għandek toqgħod tingħalaq waħdek id-dar. U nemmen li dijen it-ti biex kull challenge li kolli oħra f'ħajti, solvejta. Ġifieri jiena qed xi ngħix bit-Tourette's mhux ħansolvi il-problema. La kemm ma sax sabiħ. Kieku jiena kelli nerġa' fatti nitwieled, nażel nerġa' nitwieled bit-Tourette's għaliex hija driving force tiegħi biex jiena dejjem nibqa' determinat kif. U inti attur ukoll, ġifieri kollox xejn ma jwaqfek. Iżda kien bħalissa mhux qed taraw nittikja, ma min jaf, inkun qed naf naħdem bil-kompjuter il-mouse, inkisru jiena nibda nsabtu. All right. Imma ara kemm importanti li wieħed ikun konxju tagħha. Importanti ħafna. Biex almenu wieħed jifhem, pereżempju tfakkarni ħafna fuq l-awtiżmu, pereżempju għadna s'issa m'hemmx biżżejjed ta' ma almenu mxejna pass il qudiem. Inti tara tifel pereżempju għaddej minn tantrum u n-nisa ħarsu li ħara dak u mqareb pereżempju li mhux il-każ għax hemm dik il-kundizzjoni. Żewġ affarijiet li rid ngħid ukoll infatti Tourette's qiegħed fuq l-autism spectrum ukoll. Terġa'. Huwa parti. U da fil-fatt hawn nies anke famużi li għandhom. Lewis Capaldi kien hemm eżempju ir-records tal-iktar goalkeeper Amerikan għala saves ġifieri laqa il-goals. World Cup kien Tim Howard għandu Tourette's. Istra. Ġifieri interessanti ħafna. X'tixtieq li tasal tagħmel qegħdin fl-aħħar tal-intervista naf li inti
nirringrazzjak għaliex mill-ewwel li le niġi għax jiena da suġġett irrid inkompli x'tixtieq tagħmel u jien nixtieq ngħinek ukoll. Għajin żewġ affarijiet, jien nixtieq min għandu minn għaddu il-kondizzjoni jew jaħseb għandu il-kondizzjoni u anke kondizzjoni oħrajn fil-fatt kif qed inti ma jaqtax qalbu x'il-ħajja dejjem il-kulur fiha. U nemmen ukoll ħafna jiena ukoll bejn Natalla inti dejjem tista' timxu l-qudiem. Imma secondly jiena nixtieq li eventwalment issa noħloq xi tip for support group sew kif suppost biex min ikollu problema nkunu nistgħu niggwidawh mhux jitħalla waħdu bħalma tħallejna jiena l-familja tiegħi f'dak iż-żmien. Jalla jirnexxielek u nitolbok tikkuntattjani ħalli jiena nkun ta' support għalik ukoll għax hija kawża ġusta ħafna. Dak kien Steve Dalli, kollega tagħna, napprezza li tagħna dan il-ħin u jalla jirnexxielu biex joħloq aktar kuxjenza fuq it-Tourette syndrome li taffettwa 4 minn kull 100 kif qalilna Steve madwar id-dinja u anki jista' jkun ukoll anki f'Malta. Grazzi li segwejtuna.